Ħafna kienu qed jistennew li fil-jiem li jwanslu għall-miliet nibdew nesperjenzaw temp aktar xitwi. U bla dubju li matul din il-ġimgħa se nkunu qed naraw temp li wieħed normalment jassoċja ma' dan iż-żmien tas-sena u li definittivament idaħħlek aktar fl-ispirtu ta' festi. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li fil-jiem li ġejjin se jkollna sija twal ta' xita, inkluż mal-temp bis-sajjetti u riħ qawwi. Minkejja dan it-temperaturi mhux mistennija li jkunu baxxi wisq għalkemm żgur mhux forsi mhux se jkollna temp sħun bix-xemx jidher li mhux se tkun qed tidher għal jiem sħaħ. L-ogħla temperatura se tkun madwar 16 grad Celsius fil-waqt li fil-għaxija mistennija tinżel għal 12 grad. L-ewwel 3 jiem ta' din il-ġimgħa se jkunu karatterizzati minn riħ xita u saħansitra possibilità ta' maltempati bis-sajjetti nhar l-erba'. Il-kumplament tal-jiem li jwasslu għal tmiem il-ġimgħa se jkunu bisħab b'riħ qawwi. L-iktar jum li se jara riħ qawwi se jkun nhar il-ġimgħa bil-qawwa tar-riħ mistennija titlaq sa forza 7. Fil-fatt l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed iwissi fuq is-sit uffiċjali tiegħu li se jkollna jiem ta' riħ qawwi fuq il-Gżejjer Maltin. Apparti minn hekk il-baħar ukoll se jkun pjuttost imqalleb u għalhekk li wieħed m'għandux jersaq qrib il-kosta bla bżonn minħabba periklu li kundizzjonijiet bħal dawn jistgħu jġibu magħhom. Intant għalkemm il-jum tal-miliet għadu kemm xejn il-bogħod biex wieħed ibassar fiċ-ċert kif se jkun it-temp dakinhar, hemm mstennija li l-kundizzjonijiet ikunu ferm aktar favorevoli, forsi jkollna anke ftit xemx.